Selminkom jina Karl Xkembi nilqakom għall-ewwel episodju fi staġun ġdid ta' Antenni Suspettużi, il-poddati ta' Pen Malta mal-awturi ta' żmienna. Illum għandna attriċi, drammadurga u attivista li għamlet isem fir-Renju Unit fejn tgħix, speċjalment fil-qasam tad-drama, imma fil-qofol tax-xogħol li żjed magħruf tagħha hemm Malta. Malta l-gżira turistika, Malta Kattolika, Malta li tikkontrolla il-ġisem tal-mara. Lavinia Hamilton, insellimlek u grazzi tal-li inaqat magħna għal din l-ewwel intervista tagħna f'dan l-istaġun. Grazzi ħafna tal-istedina, għandi unur kbir li nkun l-ewwel waħda mill-istaġun. Daqstant ieħor jien għandi unur li qed nitkellem miegħek. Fejn tinsab bħalissa? Jiena bħalissa qiegħda f'Londra fejn ngħix, qiegħda fis-salott tal-appartament fejn ngħix. Illum insertat ġurnata naqra b'nazzi. Kenna l-ġimgħa l-oħra kienu ħafna bart, u ħafna dwejja u ħafna blam, u llum ħarġet ix-xemx. Ora kuntenta. Tajjeb, xi ħaġa pjuttost rari hemmhekk nimmaġina. Għax inti kif qed tgħix Londra u studjajt ukoll hemmhekk. Ħajdilna ftit fuq x'ħadek hemmhekk, x'ħadek Londra. Mela le, jiena minn tkun żgħira minn dejjem xtaqt li ngħix Londra, kelli dil-fantasija illi niġi ngħix Londra u naħdem fit-teatru hawnhekk. Kelli naqra stepping stone qabel ma ġejt Londra, fil-fatt jiena l-ewwel li mort Dublin mort nistudja, għamilt sena hemmhekk nistudja l-medja diġitali. Kienet sena sabiħa ħafna. Mbagħad kelli nagħżel jekk ridx nibqa' hemmhekk jew niġix Londra u isa kella bil-fors kważi kienet li ħanażel lil Londra x'tant konti li noħlom li ħaneġ ngħix hawnhekk li ġejt hawnhekk. Meta ġejt hawn għamil ftit żmien naħdem f'pubblikazzjonijiet kummerċjali bħala editur u bħala diżinjatriċi. Mbagħad wara ftit żmien jiena konti li naħdem fit-teatru Malta minn du kont żgħira, jiġifieri kont bdejt l-Stagecoach meta kelli xi 10 snin u qatt ma kont waqaft naħdem fuq il-palk sakemm imbagħad tlaqt minn Malta. Mbagħad qisu fl-2013-14 kien hawn produzzjoni tal-kumpanija Punch Drunk illi kienet qed titella Londra u jiena kont għadni naqra kont għadni ġdida, kont għadni ma sibx saqajja sew Londra, ma kellix ħafna ħbieb, ma kellix dawk in-networks, u skoprejt dan ix-show li kien teatru immersiv, illi vera fetaħ li għajnejja l-isa d-dinja oħra ta' teatru, u minn dan ix-show stess għamilt network żgħir ta' ħbieb. U minn dak iż-żmien bdejt nimmissja il-nuqqas ta' teatru f'ħajti li konti li mbagħad naħseb konti li xi 4 snin ma nagħmel xi ħaġa teatrali. U allura applikajt illi mmur nistudja Drama School Londra, aċċettawni, waqaft ix-xogħol li kont qed nagħmel u ħadd din il-leap speċi biex nerġa' nipprova nagħmel xi ħaġa issa professjonali fit-teatru. U hawn aħna. Inti wkoll iggradwajt mill-Faber Academy fil-Writing and Novel Program li jinteressan ovvjament bħala awturi u poddata letterarja. Jinteressan inkun naf ftit iżjed x'inhu programm bħal dan x'tagħmel fih u jgħinek issir awtriċi, jgħinek issir kittieba, x'kienet l-esperjenza tiegħek? Iva, mela il-programm huwa programm ta' 6 xhur illi inti tiltaqa' mat-tutor u ma' sħabek tal-grupp darba fil-ġimgħa, imma meta tmur id-dar matul dik il-ġimgħa trid tikteb, jiġifieri inti għandek l-impenn illi mingħalija kull xahar kienet qed qiegħda tikteb mal-5,000 kelma tar-rumanzi li qed taħdem fuqu. Mbagħad dan ix-xogħol li tkun għamilt jiġi isu workshop fil-klassi, ara kulħadd ikollu ċans li jaqsam il-kitba tiegħu, jisma' l-feedback fuq li jkun qed jikteb, jerġa' jmur id-dar, jerġa' jaħdem fuqha. U eventwalment il-kulminazzjoni tagħha qisha li
ikun hemm antoloġija fejn inti jkollok biċċa mill-kitba tiegħek kif ukoll is-sinopsis tal-romanz jiġi ppubblikat minn Faber. Mbagħad they distribute it lill-aġenti u lill-publishers. Jiena dan il-programm sibtu tajjeb mhux għax ma kontx naf nikteb għax jiena studjajt l-Ingliż l-Università li nikteb minnu kon żgħira ħafna, imma qisu jiena vera għandi bżonn il xi ħadd li jgħidli ikteb. Trid tikteb għax inkella ma niktibx. U tu tan il-konfidenza li ngħid forsi nista' nsejjaħ li nnifsi kittieba issa li naf li il-kollegi tiegħi qegħdin ishom jifhmu dak li rrid ngħid u qisu qed ikollu l-effett li xtaqtu li jkollu mela orre xi ħaġa qed taħdem mela jiena kittieba. U kif tikteb inti Davinja, għandek xi ritwal, għandek xi proċess tiegħek partikolari? Dejjem nipprova noħloq ritwal għax jiena vera nikteb b'mod sporadiku. Ġieli ikun hemm fażijiet fejn biex nikteb irrid nikkonvinċi lili nnifsi li mhux qed nikteb, jiġifieri nkun pereżempju fuq it-tube noħroġ il-mobile nibda ngħid le mhux qed nikteb ġast qed nagħmel ftit noti. Mbagħad minn hemmhekk jiżvolġi xi ħaġa. Ġieli meta nkun qed inħossni vera kittieba hekk vera pro. Ikolli il-mejda, il-kaffè, il-qattusa, nibda ngħid wow kemm qed nikteb u jirnexxieli nikteb xi ħaġa hekk ukoll. Jiena l-aħjar ħaġa lija li jkolli deadline u li jkolli editur jgħid li jikteb. Għax jekk l-inizjattiva hija tiegħi biss u nibda ngħid għandi bżonn nikteb xi ħaġa, qatt ma jkolli d-dar daqshekk nadifa daqs meta jkolli nikteb. Qed tifhimni għax nippreferi nagħmel kull ħaġa milli npoġġew nikteb. Fakkartni wkoll fi-trick li kont ġieli użajt jien ukoll li biex ma neħħi il-pressure li qed nikteb xi ħaġa tkun letterarja, kont nibda nikteb f'email lil innifsi, ma qed nikteb f'email. Kont għamilt stadju kont nikteb hekk jiena wkoll, għadek kif fakkartni fih. Għandi ħabib tiegħi artist u konna qed nitkellmu fuq il-biża tal-paġna vojta u x'nagħmlu biex nelbuha dil-biża. U kien qal xi ħaġa vera tajba qalli jiena ta' parsi li l-artista għadu ma ġiex u jiena l-assistent tiegħu ġist ħanibdulu xi ħaġa żgħira. U dik vera baqgħet f'moħħi u anke jiena xi kultant nipprova nuża. Qed tikteb noti speċi. Mhux qed tikteb opra tal-arti, dik imbagħad tiġi wara. U Davinja, inti tikteb kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż, għalkemm ħafna mix-xogħlijiet tiegħek li magħrufa u pubblikati huma bl-Ingliż. Fejn huma il-preferenzi tiegħek? Kif fejn tħossok l-iktar familjari? Ngħidlek il-verità, m'iniex ħafna nikteb bil-Malti u vera nirringrazzja lil Lauren Vella u l-Joe Gatt illi ħeġġewni li nikteb xi ħaġa bil-Malti meta ġie l-lonċjata Fra Confuso. Għax qabel dak iż-żmien l-aħħar li kont tibt il-Malti ngħidlek il-verità kienet waqt A-levels, ġifieri vera kien ilu żmien twil. U dik il-kitba kienet kważi esperiment u kienet eżerċizzju interessanti ħafna u tallimt ħafna minnu. Il-comfort zone tiegħi dejjem kienet l-Ingliż u naħseb illi għax minn mintu kont żgħira għal xi raġuni din nikteb fuqha fl-essej imma minn dejjem meta naqra bl-Ingliż, allura il-vokabularju tiegħi, il-ħsieb tiegħi huwa kważi dejjem bl-Ingliż. Fortunatament din nara xi ħaġa li illum il-ġurnata tkidni ftit. Għax nibża li ħanibda nitlef il-lingwa materna tiegħi, li ħanitlef il-kapaċità li nesprimi ruħi f'din il-lingwa tagħna u dal-aħħar kont qed nara fuq il-gazzetta kien hemm xi artiklu illi illum il-ġurnata 25% mit-tfal taħt l-10 snin f'Malta jgħidu li l-lingwa materna tagħhom hija l-Ingliż. Illi għandi mixed feelings ħafna fuq għadi. Davinja, immorru niffukaw, nizzumjaw fuq l-attivizmu tiegħek. Inti
awtriċi, inti drammaturga, attriċi, imma wkoll attivista. Inti taħdem bħala segretarja ta' Abortion Rights f'Londra, kampanja favuri dritt tan-nisa għall-abort. U din hija kampanja li inti tieħu wkoll fuq il-front letterarju, drammatiku, artistiku, bid-dram importantissimu tiegħek Blanket Ben. Dram li rridu ngħidu għamel ħoss kbir fir-Renju Unit, kellek reception tremenda, anka reviews fil-Guardian, tellajtu fil-Edinburgh Fringe Festival, u mbagħad eventwalment f'Londra, flimkien ma' awtriċi oħra Maltija, tgħix hemmhekk Londra wkoll, Marta Vella. U jikkulmina bil-pubblikazzjoni mad-dar prestiġjuża Bloomsbury, li hija fit fi għannifisa. L-għanet proset, però minn fej ġejn dan l-attivizmu favur id-dritt tal-abort? Ja mistoqsija interessanti u jena bħal probabli kull mara Maltija trabbejt bil-ħsieb li l-abort huwa dnub kbir u jekk inti tagħmlu inti mara ħażina. Jiena mort ukoll skola tal-Knisja fejn dawn il-valuri kienu double down. U aħna meta urawna l-video The Silent Scream, dak il-video famuż li naħseb il-Maltin kollha rawh u għadhom sal-lum isofru il-ħmar il-lejl. Bih, meta urawulna kien fil-prayer room li rajnieh fuq television grundit minn dak l-antiki, bi Kristum sallab fuq is-salib fil-kantoniera waqt li qed naraw is-Silent Scream. Ġifieri it-teatru, il-kuntest illi ħolqu għalina kienet xi ħaġa vera interessanti u vera naħseb konxa min-naħa tagħhom. U allura ma nafx meta kien hemm il-bidla li bdejt naħseb bdejt nsaqsi l-mistoqsijiet ħanajdu hekk. Naf li kien hemm mument meta kelli xi 17-il sena fejn kontatni ngħid illi ma naqbilx mal-abort u kien hemm ħabba tiegħi illi saqsitni jekk nistax immur għand il-pharmacy u nixtrilha pregnancy test għax bdiet tistħi. Mela le hero, ammur, xtajtula, tal-pharmacy ħasbet li għalija, tila l-lejna, ma mnitnix. U l-ħabba tiegħi għatila x'se tagħmel tipo jekk toħroġ pregnant. Għadlu mhux nidħol fil-banju, ninħasel bil-misfun u nieħu pakkett sieħ tal-pill. U niftakarni dak il-ħin overdose ġifieri. Ix-xokja għax kienet vera il-mod li kif kienet qed tgħidlek kienet vera casual hekk. Issa kienet ovvja illi ħajkollok abort jekk tagħmel hekk. U il-reazzjoni tiegħi kienet avolja ġifier kont qed inħaddan dawn il-valuri kontra l-abort, għattila le tagħmel xek, għattila issa jekk toħroġ ilha u tkun titmur tagħmel abort, insaqsu l-sħabna forsi indawru il-flus bejnietna u anke niġi miegħek jiena jekk trid niġi Londra. Ara meta ġejt assiju no, jisni, ir-realtà ma kienx timmatxja mal-affarijiet li kunu jgħalmuna. Isu indunajt li in teorija tista' taħseb li trid, alright, meta inti l-mara jew l-persuna tqila tista' tagħmilha fl-astrat, ma jimpurtax tajt fuqha. Ma meta mbagħad fil-prattika tkun inti jew tkun ħabba tiegħek jew oħtok jew xi ħadd li tħobb, hija storja differenti ħafna. Allura forsi dik kienet l-switch, imma minn dak iż-żmien l-hawn bqajt isni anke meta mbagħad tiġi l-internet u kellna l-internet id-dar, kont ninteressa ruħi li nistħarreġ u naqra ftit riċerka dwar l-istorja tal-abort fid-dinja. Sirt naf dwar l-istorja tal-abort fl-Amerika, per eżempju, bil-movimenti bħal Red Stockings u nies li kienu qed jagħmlu affarijiet bħal consciousness raising groups u dawk kienu jinteressawni. U ġejni xawwek u isni m'għamilt xejn f'dan ix-xogħol għal ħafna żmien. U mbagħad qisu fl-2016, l-2017,
kont qiegħda naħdem bħala attriċi, kelli xogħol ieħor li kien tajjeb u kelli naqra ħin li nagħmel naqra volunteering. U bdejt ngħid isu forsi bdejt naħseb fiex nista' nagħmel volunteering u ftakart f'dan l-interessi li kelli fil-ġustizzja reproduttiva. U I got in touch mal abortion rights u bdejt minn hemmhekk, jiġifieri bdejt bħala volunteer magħhom. Dak kien l-attivizmu, dak kien dik l-istorja ta' kif tħalt naħdem mal abortion rights, imma mbagħad minn hemmhekk isa żvolġiet blanket ban u ħarġet b'mod kważi organiku għax jiena volja li ngħix hawnhekk 12 sena, Malta Malti għad-dari, Malta dejjem għal-qalbi u għavolja qed naħdem hawnhekk fuq liġijiet Ingliżi u case studies Ingliżi. F'moħħi dejjem hemm dik il-comparison nibda ngħid u f'Malta x'qed jiġri u f'Malta x'nagħmlu speċi. Ħanwaqflek sekonda, Davinja, għax intu tikteb dan flimkien ma' Marta Vella li nixtieq ukoll nesplora ftit kif ktibtuh flimkien, kif tikteb dram flimkien ma' xi ieħor. Però dik inti kont qed tagħmel riċerka, kien żmien meta kien hemm Trump li qed joħodna regressjoni anka lura fid-drittijiet riproduttivi meta appunta judges imħalfin fil-Supreme Court li huma kontra l-abort, kien hemm il-COVID li waqfet li l-kull min kellu jaħrab minn Malta biex jagħmel l-abort kienet qed twaqqafhom milli tagħmel hekk u allura mument ta' disperament. Imma ġifieri hawnhekk għandna sitwazzjoni fejn mhux biss Malta, imma anke fil-bqija tad-dinja kellek ċertu regressjoni, kellek stati fejn raġgħu ikkriminalizzaw l-abort, il-sentenza Roe versus Wade fl-Amerika li kienet nista' tgħid il-Vanġelu tad-dritt tan-nisa għall-abort intrema sewwa. Jiġifieri kien żmien meta mbagħad inti spiċċajt tintervista nisa Maltin li jinteressani ħafna anka kif titkellem inti kemm fl-introduzzjoni għal dadram id-dettalji li ħarġu minn dawn l-intervisti, kellek pereżempju l-mara li kelmetek mill-uffiċċju għax beżet li taqbada omma li qatt ma kienet taf li wetqet abort. Kellek dik li għamlet abort 50 sena ilu li qatt ma qalet li raġel fi 30 sena ta' żwieġ. Kif l-għonet, kif ksibt il-fiduċja ta' dawn in-nisa u kif kienet l-esperjenza tiegħek intu tkellimhom fir-riċerka għal dan id-dram li għamilt? Bdejna mill-ftit nisa li konna nafu, bdejna ġifieri u Marta kellna xi ħbieb li konna nafu li kienu għamlu abort u staqsejnihom inti kieku tkellimni. U il-fatt tal-lockdown, il-fatt tal-pandemija kważi jenitna. Għalfejn, għax kellna nagħmlu deċiżjoni jekk nieqfux jew nkomplux naħdmu waqt il-lockdown. Deċidejna li nkomplu naħdmu u kellna ntelgħu kollox fuq Zoom. U Zoom tagħna l-aċċess qisu. L-ewwel net għan-nies li kieku kien ikollna nivvjaġġaw biex niltaqgħu magħhom. Arraf daqqa waħda isu fetħilna d-dinja. U t-tieni illi l-nisa li konna qed inkellmu tom l-anonimità. Ma kellniex għalfejn nitkellmu b'wiċċ imwiċċ. Għandna screenshots ġifieri ta' meta konna qed nagħmlu l-intervisti tara wiċċ Marta u mbagħad tara xi fjura. Bħala profile picture tal-mar li qed tkellimna. Jew tara jidna f'xi siġra jew xi bużżieqa. Ġifieri kien hemm vera sens ta' anonimità u jiena għalija dejjem l-iktar ħaġa importanti kienet il-privatezza u illi kolli speċi ta' duty of care lin-nisa li qed inkellimhom u li qed nagħmel ir-riċerka magħhom. Għaliex nafu li s-sitwazzjoni Malta hija li hemm tabu kbir u għal min kellu abort tista' tifhem għalfejn ma jkunx irid li xi ħadd ikun jaf. Inti qed issemmi
il-COVID fetaħlek it-triq biex tagħmel daw it-tip ta' intervisti, normalizza intervista li ma tagħmilx wiċċ in wiċċ, però fl-istess ħin il-COVID ippenalizza lil kull min kellu bżonn l-abort li f'daqqa waħda instab maqbut Malta, le? Dik kienet parti mill-esperjenza li titfa' dawl fuqha inti anke f'dan id-dram. Id-disprament li ta' min qed jinżamm f'din is-sitwazzjoni. Jien ħadt l-impressjoni, jienu naqra tad-dram għax ma rajtux, però rajtu, illi iżjed rid tagħmel statement ta' solidarjetà man-nisa li għandhom bżonn l-abort u tikxef is-sitwazzjoni f'Malta milli isek qed minkejja l-attiviżmu tiegħek milli tipprova tikkonvinċi lil dawk li huma kontra l-għażla biex ibidlu femthom. Rajtu sewek? Iva, hekk naħseb. Naħseb illi speċjalment fil-kuntest ta' Malta ma tantx naraw xogħol dwar l-abort, imma jekk naraw xogħol dwar l-abort ikun isu naqra on the fence. Jina rrid illi blanket ban ma tkun xejn on the fence, għandha stand solida ta' fejn qiegħda u lan tagħha li tagħti leħen lin-nies li ġeneralment ma nisimgħuhomx u li rrid ngħid jiġifieri li bdejna bin-nies li konna nafu, imma mbagħad meta qishom in-nies saru jafu li aħna qed nagħmlu dal-intervisti, kważi anke kellna nies jikkuntattjaw lilna, nista' nkellimkom? Jiġifieri tant kien hemm qisu qaċċ illi dawn in-nisa u n-nies li kienu għaddew minn din l-esperjenza jaqsmu l-istorja tagħhom ma' xi ħadd, għax ġieli dawn in-nies ma jkunu qalu lil ħadd. Ħadd. Laqas l-qrib nies tagħhom. U qisu mhux biss ma nistgħux inwettqu l-abort għax huwa kriminalizzat, imma laqas niddiskutuh ma nistgħu. Dak huwa element ieħor li inti tidħol fih f'dan id-dram u x'hekk. Iva, isu jiena nemmen illi meta ikun hemm xi ħaġa li inti ma tistax tartikolha, ma tistax titkellem fuqha. L-ewwel tiġi repressa. U t-tieni issa tinħoloq trauma. Jiġifieri aħna qed ikollna lin-nisa lil maħbumin tagħna u hemm, jiġifieri sa fejn fina l-istatistika ta' Malta hija l-istess bħall-istatistika tad-dinja kollha fejn waħda f'kull 4 nisa tagħmel abort. Jiġifieri aħna qed ngħidu li dawn in-nisa li suppost inħobbuhom qegħdin isu inħallu li jkun hemm din it-trauma u ma nagħmlu xejn fuqha. Li kont qed tgħid qabel dwar l-impatt li kellha il-pandemija fuq dawn in-nisa ħaġa interessanti wkoll għax iva kif qed tgħid inti ma setgħux jivvjaġġaw. Kien hemm min u każijiet rari ħafna ma kien hemm min irnexxielu b'xi mod. Imma ġeneralment min kellu bżonn abort dak iż-żmien kien qed jagħmlu b'mezz tal-pilloli illi vera kien hemm dak il-mezz imma l-posta pereżempju ma tantx kienet reliable, ġifieri inti għandek sitwazzjoni fejn għandek time window vera żgħir fejn tista' tieħu l-pilloli għax inti tinsiex illi mara ma ssirx taf minn day one li pregnant, ġeneralment ikunu għaddew diġà 6 ġimgħat xahrejn. U mbagħad ikollok dawk it-3 ġimgħat biex tagħmel deċiżjoni u tieħu l-pillola u jekk il-posta mhix taħdem. Ra kienet sitwazzjoni desperate ħafna u naħseb ħafna nisa sabu ruhom f'sitwazzjoni kera għax ma tista' tkellem il-ħadd, kera għax m'hemmx soluzzjoni, m'hemmx solidarjetà, m'hemmx xi ħadd li ħajjejnek. Din hija sitwazzjoni kif nara naqbel miegħek perfettament hija krudeltà barbara kontra n-nisa, dan huma deċiżjoni dwar ġisimhom li qed jittieħdu mill-istat bażikament li kriminalizza din l-abort. Imma Malta dan huwa suġġett tant polarizzanti. L-ewwel nett, minn fejn taħseb li ġejja din il-biża li niddiskutuha u anka inti tagħmel aċċennarija politiċi illi jiddikjaraw ruhom kontrihom u mbagħad meta uħud minnhom jirtiraw mill-politika, uħud minnhom anke jibdew jgħidu forsi nistgħu ndaħlu l-abort. Minn fejn ġejja din il-biża
u din il-polarizzazzjoni kollha kontra l-abort? L-ewwel nett Malta żgħira u nies magħrufa. Ġifieri Malta diffiċli tħossok illi diffiċli jkun hemm sens ta' anonimità, like kulħadd ħajkun jaf x'qed tagħmel. U tant hija l-abort tant huwa tabu. U tant moral judgment fuq l-abort. Illi mhux biss jekk kellek abort tiġi ġudikat, imma anke jekk int favur l-abort jew in solidarjetà ma' xi ħadd li jkun għamel abort, ukoll ikollok dik l-istigma fuqek, ġifieri dik għalfejn hemm il-biża' naħseb dik hija kważi xi ħaġa ovvja għalija għax naf kemm komunità żgħira. Imma mbagħad għalfejn hemm dik l-istigma, għalfejn hemm dak il-ħsieb fuq l-abort. U għandi ħafna teoriji. L-ewwel waħda hi li Malta fil-valuri tiegħu, fil-valuri tagħha hija pajjiż kemm xejn konservattiv. Avolja qegħdin ġifieri nersqu ftit repeqpija tad-dinja dal-aħħar, ma sertini meta kont żgħira jiena il-mara toqgħod id-dar, ir-raġel joħroġ jaħdem, il-mara jkollha tfal, immorru l-knisja nhar ta' ħadd, il-gays ma jeżistux. You know what I mean, like ma tagħmilx stess qabel iż-żwieġ. Dik kienet id-dogma li twieled biha li trabbejt biha jien. Naħseb ukoll meta inti qiegħed tipprova tikkontrolla l-ġisem tal-mara, qiegħed kważi mingħajr ma tkun taf tikkonferma kemm hemm poter fil-ġisem tal-mara. Għax kieku m'hemmx dak il-poter m'għandekx għalfejn tikkontrollah. U għalhekk nemmen illi kull meta jkun hemm kif qed naraw issa turn lejn lejn politika naqra iktar reactionary jew lejn il-faxxiżmu anke f'ċertu pajjiżi. L-ewwel affarijiet li jmorru mal il-rights tan-nisa u r-rights tan-nies queer. Imorru jitfit. Għax inti qisek il-ħsibu li jekk inti tista' tikkontrolla il-ġisem tal-mara u s-sesswalità, mela allura inti inkontroll ta' kollox. Dik hija ħaġa oħra. Nemmen ukoll li hemm aspett ta' razziżmu fit-twemmin tagħna kontra l-abort. Jekk tidħol f'xi forums fuq l-internet f'Malta. L-għonet hemm ħaġa interessanti hi illi l-eġemonija kulturali Amerikana tara ħafna fil-forums kontra l-abort, anke f'Malta, għax ġieli tmur taqrom u tibda tgħid imma dawn it-terminoloġiji li m'għandhomx jaqsmu ma' Malta, għalfejn qegħdin hawn. Għalfejn għax ikun qrom xi ħadd fuq xi conspiracy theory website fuq l-internet u isu, you know, daqqitlu minnaf. Imma tibda taraw wkoll dawn iċ-ċertu biżat bħal The Great Replacement, ħajjiġu jieħduna over u jekk il-mara Maltija ma tagħmilx it-tfal, edha il-mara, you know, she's a traitor, għax inti whatever. Allura naħseb li dawn l-affarijiet ukoll jidħlu fil-biża tagħna tal-abortu fit-tabu illi għandna. Jien interessani wkoll il-paradoss tiegħek li tħoss li fid-dram tħoss li għandek tgħid I love Malta and its people lill-udjenza fl-Ingilterra. Imma inti taf ukoll li huma dawn l-istess Maltin bil-kliem u l-vot tagħhom u l-aġir tagħhom li jġibu ruħhom bħat-Taliban fejn jidħol id-dritt tal-mara fuq ġisimha. Ġifieri tħossu dan il-paradoss, inti xi tħobb fil-verità, xi qed tħobb meta tgħid I love Malta, x'inti tħobb? L-ewwel nett naf u konxa ħafna illi meta qed inkellem udjenza Ingliża qed inkellem hemm storja hemm u hemm politika hemm għax aħna konna kolonja tal-Ingliżi sa 50 sen ilu. 50 sen ilu mnalija. U jiġifieri mhix blank slate.
ma rridx isnijena qed imur ngħid kontra Malta lill-ħakkim antik tagħna, dak mhux l-iskop. Malta hi x'inhi il-post fejn trabbejt, il-post li nimmissja kuljum, fejn hemm familti u fejn hemm sħabi. Malta hija sabiħa, Malta għandha storja bellezza u n-nies Maltin bħan-nies kollha huma nies ikkumplikati u nuanced u ma tistax taqsamhom f'kategoriji ta' abjad u iswed għax jekk tagħmel hekk tkun qed tagħmel bħalma jagħmlu n-nies faxxisti u konservattivi u reactionaries, ġifieri ma rridx Però nagħmel fuq l-abort huma abjad u iswed le? Ġifieri jekk hemm ixu waħda li taqsamna bejn dawk li għandhom bżonnu u għamluh u dawk li Alla ħares issemmih huwa l-abort le? Naqbel miegħek ma naqbilx għax insibu li ġeneralment meta inti lin-nies mhux kulħadd għax hemm min jiġifieri they stick to their guns u ma jkunux iridu jafu. Ma mhux lil dawk aħna interessati li ninkellmu. Imma insibu li meta nkellmu lin-nies li jgħidulek jiena kontra l-abort, ma mbagħad tibda tkellimhom fuq affarijiet individwali, you make it real for them. Jgħidulek le f'dak il-każ le naqbel. Jew korrajt immek le. Ġifieri is-sitwazzjoni hija ħafna iktar nuance milli naħsbu. Apparti minn hekk, jiena din qatt ma nista' nifhem. Illi ma nafx x'inhi l-aħħar statistika, imma dal-aħħar ġifieri 20 sena kull survey illi ħriġna Malta dwar l-abort ngħidu li kważi unanimously l-Maltin kontra l-abort. Kif jista' jkun illi unanimously l-Maltin kontra l-abort imma mbagħad ma 300 mara fis-sena li tagħmel abort? Kif jista' jkun? Kif jista' jkun? Hemm xi ħaġa hemm diskrepanza. Mela allura iva nuance teżisti. U għalhekk nemmen li hemm it-tama, għalhekk nemmen illi jekk inti tista' tingaġġa lil xi ħadd f'konverzazzjoni u tipprova tfehmu u l-ixu tal-abort ma tkomplix issir daqshekk astratta, hemm tama li n-nies jiblu fehmhom. Timmaġinak inti u Marta jew waħdek ittellaw verżjoni f'Malta ta' dan id-dram, verżjoni forsi differenti li m'hemmx bżonn introduzzjoni ta' x'inhi Malta, imma li tkellem lil Maltin forsi anke bil-Malti? Ġieli saqsu ilna di u iva nispera naħseb li hemm bżonn kbir tagħha. U naħseb anke bħala logical progression tal-proġett stess. L-Ingilterra għamilna li ridna nagħmlu bih dal-play, ġifieri il-shows f'Londra għamilnihom, it-tour fl-Ingilterra qed nippruvaw naħdmu fuqu, ippubblikajna l-ktieb, ġifieri issa li jmiss li mbagħad il-play tista' tistrieħ, il-play nistgħu nraqduha, il-play tiġi Malta. Ġifieri qegħdin naħdmu fuqha vera nispera u nixtieq in nkunu nistgħu nruha Malta iva. U timmaġina li tul il-perjodu ta' ħajtek l-abort qatt se jidħol Malta? Id-dritt tal-mara li tagħżel jekk tagħmilx l-abort jew le? Xi kultant naħseb iva, xi kultant naħseb le. Meta jiena bdejt naħdem mal-abortion rights dik sena wara, konna qegħdin fl-uffiċċju naħdmu, kellna television mixawl u rajna l-abort isir iddekriminalizzat fl-Irlanda ta' fuq, xi ħaġa li qatt ma ħsibt li kienet ħadd tiġri. Sentej qabel l-abort ġie legalizzat l-Irlanda, illi iktar u iktar qatt ma ħsibna li ħadd tiġri. Ara dak iż-żmien kelli tama kbira li Malta would be next. Mbagħad rajna r-regressjoni kemm fl-Amerika, kemm fl-Amerika t'isfel, kemm f'xi pajjiżi tal-Ewropa, l-Polonja, l-Ungarija, anke l-Italja issa, u anke l-Ingilterra. Allura issa qiegħda f'naqra fażi fejn m'iniex ċerta, anke kelli tama kbira meta qalu s-sena l-oħra sentejlu li ħajkun hemm dak il-bill jiġi diskuss dwar l-abort Malta. Bdejt ngħid
tara fl-aħħar din id-diskussjoni li tant hemm bżonna liha ħassir, fl-aħħar ħajjisimgħu lin-nisa fl-aħħar. Mbagħad kif nafu ġifieri ġabuha li issa qar milli kienet. Ma kontx naf li kienet possibbli tkun qar milli kienet u issa qed qar milli kienet. Li niftit tama illi il-surveys juru illi ġenerazzjoni taż-żgħażagħ, jiġifieri tan-nies li għandhom 25 sena l-isfel, huma ħafna iktar likely li jkunu favur legalizzazzjoni tal-abort. Ġifieri nispera li kif meta dawn in-nies jikbru ftit anke dawk li issa għandhom mal-15-16 ikunu jistgħu jivvutaw, forsi they swing things a bit. Ma nafx. Ħanaqbes ftit għal l-Ingilterra fej inti titratta wkoll fil-kitba tiegħek fost l-oħrajn għandek storja novella Gemini pubblikata minn Praspar Press f'Scintillas 3, it-tielet ktieb ta' kitbiet minn Malta Maltin li qed jiġu distribwiti fl-Ingilterra. U din hija storja dwar l-Ingilterra u l-istat surreali li tinsab fih fil-konfront tal-immigranti fil-futur, bbażata fil-futur, fejn l-istat joħloq din l-iskema di Gemini Settlement Scheme fejn jinħoloq double teknoloġiku isu persuni jiġu duplikati dawk li huma immigranti u jridu jiġu innormalizzati fis-sistema. Lej tagħti l-impressjoni li qed issir trasformazzjoni tal-individwu tal-immigrant f'xi ħaġa oħra. U ir-realtà hija fil-verità krudili daqs l-istorja tiegħek għaliex milux għadna kif smajna mill-Ingilterra dwar il-pjan li barranin jistgħu biss jiżżewġu nies mill-Ingilterra pereżempju jekk jaqilgħu sa madwar £40,000 fis-sena, hemm dan it-tip ta' diskussjoni pjuttost surreali tagħti price tag lill-imħabba u lil min jista' jiġi naturalizzat minn alien isir parti tas-soċjetà Britannika. X'inhi din il-preokkupazzjoni tiegħek? Hija inti semmejt qabel l-istat ta' kolonjaliżmu anke f'Malta, però issa l-Ingilterra qiegħda tirrigressa mill-Brexit law isu kważi fi stat faxxista. Din hija l-preokkupazzjoni tiegħek li qed tara minn hemmhekk? Iva, tbeżani ħafna u saru ħafna affarijiet l-aħħar ftit snin illi qatt ma ħsibt illi kont ħanarhom f'ħajti bħal pereżempju r-refuġjati nżommuhom fuq barges illi jkunu kollha ikun hemm id-diseases in-nies imutu jew nagħmluhom indefinitely ġo hotels żgħar, jew nkella illi nagħmlu patt mal-Irwanda illi jekk aħna ma rridux in-nies nibagħtuhom l-Irwanda ma nistax nifhem. Jiena din hija ħaġa komplikata x'aħna bħala Maltin l-ewwel nett naħseb li qabel ma tkun tgħix hawnhekk bħala persuna Maltija inti jkollok ħsieb li forsi l-Ingliżi jħobbuna. Sewwa, it-tagħlim daku li aħna l-favoriti għax aħna qisna Ingliżi imma fil-Mediterran, għax ir-reġina kienet tgħix Malta u vera kienet tħobbna, u allura jiena ħammur Londra u isni wasalt, kulħadd ħajjoħroġ ir-red carpet. U fil-fatt mhux hekk iseħħ. Kien hemm ħafna nies laqgħuni, għandi ħafna ħbieb Ingliżi u kollegi Ingliżi nies li naħdem magħhom u vera laqgħuni. Imma kien hemm nies ukoll li ma laqgħuni xejn. U l-iktar li ħassejta dik kienet wara Brexit u meta l-istatus tiegħi li nibqa' ngħix hawnhekk kien sar naqra prekarju sakemm irnexxiel inġib is-settled status. U fil-fatt meta jiena applikajt għas-settled status kien hemm xi glitch fis-sistema illi jiena kont dak iż-żmien kont li diġà ngħix hawnhekk xi kważi 7 snin. Ħalla 16 hawnhekk, u ngħixaw u nagħmel l-affarijiet u naħdem hawn. U kont irċevejt notifikazzjoni li qaluli m'hemmx provi li inti tgħix hawn. Hawnx provi. U kelli nibgħatilhom il-bank statements kollha mbagħad insomma b'xi mod irnexxielna u issa għandi settled status. U il-prekarjat ta' dan l-istatus jiena dejjem aware
tiegħu speċjalment meta jiena mmur bħalissa qed nipprova mmur kemm nista' il-marches u l-protesti favur il-Palestina, l-Ingilterra, huma marches sbieħ ħafna u vera huma l-unika post bħalissa fejn għandi ftit tama fl-umanità. Imma peress li il-gvern irid jagħti stampa ta' dawn il-marches bħala marches ta' mibeda, whatever. Preżenza kbira tal-pulizija u dal-ħar sirt naf ukoll li ġifieri anke bis-settled status jekk jiena niġi arrestata fuq dawn il-marches, l-istatus tiegħi jista' jkun jistgħu jieħduhuli ġifieri. U inti pjuttost privileġġjata meta tqisu ħekma Afrikani li qed jaqsmu l-Mediterran, qed jaqsmu l-English Channel, ġifieri biex qed tħossha inti is-sitwazzjoni marret għall-ar sew. Diki, allura nibda ngħid wow, jiena persuna li tista' tgħid ngħaddi, I pass. Ukoll jiena qed inħoss naħseb wara. U meta kont qed nikteb din l-istorja Gemini kont qed naħseb, all right, fiex irid jinbidel l-immigrant biex isir aċċettabbli. U l-verità hi li s-sistema hija kollha bbażata fuq il-flus u jekk din ma konniex nafuha l-affarijiet li qed jiġru fil-Palestina bħalissa vera it brought it into stark relief, ġifieri għaw pajjiżi illi jippreferu jiddefendu il-shipping routes milli jiddefendu lin-nies. U bdejt ngħidu li semmija li qed nirrekordjaw fl-24 ta' Jannar, ġifieri sakemm jiġi trasmess dan il-poddata ma nafux eżatt x'ta jiġi, però li għandna bħalissa huwa l-prijoritizzazzjoni tal-kummerċ navali fuq il-ħajja ta' sissa sal-lum 24 ta' Jannar nafu li nqatlu mill-inqas 25,000 Palestinjan f'Gaza. Ġenoċidju. U hemm mal-65,000 oħra korruti. Allura saqsejt il-mistoqsija lil nnifsi fiex irid jinbidel l-immigrant biex isir aċċettabbli. Irid jinbidel f'konsumatur predictable. Jekk inti għandek predictable consumer, mela inti taf illi din il-persuna nista' nbiħħilha hekk u hekk u nagħmel daqshekk u daqshekk u daqshekk flus minn fuqha. U mhux se jkun hemm irvell, mhux se jkun hemm uprising. U dak kien il-bażi għall-istorja ta' Gemini. Palissa qiegħda naħdem jew qed nipprova naħdem fuq ġabra ta' stejjer osra li kollha jitrattaw it-trasformazzjoni, tema ta' trasformazzjoni kif ukoll it-tema ma nafx x'inhi il-terminoloġija Maltija li għadi the monstrous feminine, ġieli ngħidu il-femminili mostruża jew l-mara mostru. Imma dawn iż-żewġ affarijiet trasformazzjoni u l-ġisem kemm tal-mara u kif ukoll il-ġisem queer bħalissa qiegħda nipprova naħseb ħafna fuqhom. Inti qed taħdem ukoll fuq romanz, le? Dak għadu in the works, għadek qed taħdem fuq x'tista' tgħidilna ftit iżjed dwaru? Iva. Bħalissa qiegħed naqra fl-isfond għax hemm ukoll play oħra li bdejt naħdem fuqha. Imma r-romanz jitratta mara Maltija li tgħix l-Ingilterra, jew tgħix l-Ingilterra minn kienet student tal-università, ġifieri her adult years kollha mnuthom hawnhekk, illi tirċievi telefonata minn Malta illi xi ħadd qrib tagħha qed imut u ikollha tinżel lura Malta biex tieħsib il din il-persuna. U issa tikkonfronta l-affarijiet dwar Malta li kienet qiegħda tipprova żommhom at arm's length biex tassimila ruħa f'din il-ħajja Ingliża li hija issa n-norma tagħha. Dak huwa r-romanz. U biex niġi lura għat-tema, kemm tħoss inti lilek innifsek li trasformajt ruħek, kemm kellek taqta' minnek innifsek biex issir parti, biex issir naturalizzata fl-Ingilterra? Taf li naħseb li kemm li ngħix hawnhekk sirt iktar Maltija? Bliema mod. Għax naħseb li meta kont ngħix Malta
jiena kont waħda minn dawk it-teenagers antipatika ħafna li hekk u f'kollox ikraħ u aħna nagħmlu kollox ħażin. U ma kontx napprezza lill-pajjiż meta kont fih. U allura dejjem kelli dik il-ħeġġa li ħanitlaq ħana xi ħaġa barra minn Malta. U llum il-ġurnata nsib forsi it's a matter of age, imma anke forsi d-distanza bejni u bejn Malta issa. Insib illi pereżempju nagħmel kemm nagħmel ħbieb hawnhekk, l-isba' ħbieb huma l-ħbieb Maltin. Għax isni meta nkun qed inkellem lilhom hemm ċertu referenzi li jafuhom huma biss, hemm ċertu affarijiet kulturali li jafuhom huma biss. Allura nħossni li għandi hekk a corner of home, fimt? Londra. U din id-distanza għamlita possibbli illi issu jinħoloq gap fejn jiena nista' nipprova nagħmel ftit riċerka, nipprova nifhem ftit. Inti meta tkun fiha l-ħaġa diffiċli ħafna li tifhimha. Meta jkollok dik id-distanza tista' tara ftit iktar xara. Allura naħseb li kemm li hawnhekk iktar għandi skop ta' xi ġifieri li tkun mara Maltija milli meta konnejx Malta. Marru ftit lura Malta fit-tfulitek, inti kbirt f'familja fejn ommok u mistielek kienu istituzzjoni fix-xandir, le? Kif x'impatt kellha dik fuqek? U mhux ommi missieri biss jiena tiegħi wkoll mużiċist u fil-familja tiegħi il-xandir u l-mużika u t-teatru kienu affarijiet ta' kuljum. Jiena għandi memorji ta' meta kont żgħira ħafna wara l-kwinti x-xandir, ġifieri waqt li l-mamma qiegħda fuq it-television xi cameraman qiegħed babysitter miegħi hekk, ġifieri għandi memorji sbieħ ħafna tagħhom dal-affarijiet. Sibtijiet flimkien? Dak naqra qabel żmieni sibtijiet flimkien. Okej, nuri kemm jien xi ħin. Ftit ta' qabel żmieni forsi xi sena. U il-mamma u l-pappa dejjem id-dar l-ewwel dejjem kellna l-kodba. Dik kienet naħseb ħaġa importanti ħafna lihom li aħna jkollna aċċess għal kważi dinjiet oħrajn billi jkollna l-kodba d-dar. U kienu jinkoraġġuni ħafna li mmur nara teatru, li nħu sem fit-teatru, kienu jafu li dik kienet xi ħaġa l-qalbi. Naħseb mingħajr kieku ma kbirx f'dik il-familja naħseb kont inkun persuna differenti ħafna tgħidli ovvja, ma naħseb il-valuri u l-passjonijiet li kellhom huma missieri għall-arti u għax-xandir u hekk. They played a big role. U fil-qosor, illum li anki kellek din il-kollaborazzjoni ma' Marta Vella u nifhem li għadha għaddejja wkoll anke fuq proġetti oħra. Kif taħdem di? Kif tikteb ma' persuna oħra? Kif jirnexxielek tagħmilha? Jiena kważi nippreferi nikteb in kollaborazzjoni man-nies. Ma' Marta, Marta ilna ħbieb mhux ħażin issa. U isni jiena kelli din l-idea li rrid nagħmel play dwar l-abort, waħdi ma kont se nagħmilha, kellimt lilha qalt li waħda nagħmluha flimkien u bdejna naħdmu fuqha. U issu l-proċess kien vera organic li l-ewwel bdejna niġbru r-riċerka, l-ewwel bdejna niġbru l-intervisti. Mbagħad minn hemmhekk ħadna l-fondi minn l-Arts Council l-Ingilterra konna laki ħafna. Ħadna ftit fondi biex nagħmlu ġimagħtejn riċerka u żvilupp hawnhekk Londra stess. U dak kien iż-żmien fejn qisu tħallna fir-rehearsal room, kellna l-post-it notes, kellna l-whiteboard, kellna t-temi li rridu niddiskutuhom. U ħarġu ftit xeni rari ħafna li għadna bil-qeda u għadna nikdbu. Fimt ħafna affarijiet ħarġu minn improvisations jew brainstorming sessions, u mbagħad inti tkun għamilt xena fuq saqajja u mbagħad tirrekordja bil-kitba. Ġifieri dak kien qisu l-ewwel fażi. U mbagħad wara dak iż-żmien ġbarna l-xeni kollha li kellna u isna pprovajna naqduhom b'mod
għax kif taf inti il-narrativa ta' Blanket Bam mhix linear xejn, hija narrativa pjuttost forsi hekk kważi spiral. Umbat kellna deadline għax irbaħna l-premju tal-Untapped, kellna deadline li konna nafu li sa Lulju ridna illi kollna script lest biex jiġi publikat, u sa Lulju wkoll ridna ikollna play lesta biex nkunu nistgħu f'Awwissu nieħdu għall-Fringe. Ġifieri dik id-deadline ħadmet favur tagħna wkoll. Irbaħna ftit iktar fondi mill-Arts Council, għamilna aktar rehearsals. Ġieli kien iż-żmien ġifieri li konna niltaqgħu f'xi kafej u nagħmlu mid-dista filgħodu sa 5 ta' filgħaxija nikdbu u ngħidu all-right hawnhekk x'hawn nieqes, x'iridu kif nistgħu nimlew għadi. Imma ħafna mix-xogħol, ħafna minn dik il-kitba saret fuq saqajja, saret fil-kamra, mhux fuq il-paġna. Lavinia, grazzi ħafna, il-ħin vera qed jafas wasalna lejn l-aħħar ta' din il-poddata. Grazzi immens tal-li ingħaqadt magħna u qsamt dawn il-ħsibijiet tiegħek u anke l-proġetti li qed taħdem fuqhom bħalissa u nawguralek għall-proġetti li jmiss. Grazzi, proset ta' din l-inizjattiva naħseb importanti ħafna u fuqta. Grazzi. Grazzi wkoll il-Klera Zoppardi li tgħinni bir-riċerka f'dawn il-poddati u l-semmija li jnaqdu magħna f'dan il-podcast Antenni Suspettużi. Ħallunna l-mistoqsijiet u l-kummenti tagħkom fuq it-Twitter, il-Facebook u l-YouTube ta' Penn Malta u komplu seguna kull ġimgħa b'episodju ġdid kull nhar ta' tlieta. Niltaqgħu il-ġimgħa.